Pazjenti bi problemi ta' saħħa mentali jistħoqilhom li jirċievu l-kura li jeħtieġu bl-aħjar mod u bl-iktar mod dinjitus. Għatta riformi fis-settur tas-saħħa mentali ilhom weqfin għal żmien twil wisq. Dikjarazzjoni ċara mill-Kummissarju għas-Saħħa Mentali it-Tabib John Kakija wara li aktar kmieni din il-ġimgħa smajna bl-esperjenza li għaddiet minnha pazjenta li kienet rikoverata fl-Isptar Monte Carmeli, sitwazzjonijiet li għaddu minnhom diversi pazjenti. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali qal li l-esperjenza diretta ta' dawn il-pazjenti tirrifletti dak kollu li l-uffiċċju tiegħu ilu jirrapporta għal dawn l-aħħar 6 snin. Huwa qal li l-Isptar Monte Carmeli huwa l-uniku sptar speċjalizzat biex jissodisfa ħtiġijiet ta' persuni li jeħtieġu servizzi professjonali tas-saħħa mentali. It-tabib Kakija sostna li wieħed ma jistax ma jirrikonoxxix il-ħidma tal-professjonisti illi jaħdmu f'dan is-settur. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali qal li l-ambjent ta' dan l-isptar għadu ferm il-bot minn dak mixtieq u hemm numru ta' prattiċi li għadhom qed iseħħu fl-Isptar Monte Carmeli li ma jirrispettawx id-drittijiet u d-dinjità tal-pazjenti. Huwa qal li għalkemm ripetutament saqsi l-awtoritajiet tal-Isptar Monte Carmeli biex jaġġornaw il-protokolli tagħhom fi kwistjonijiet bħal possess ta' apparat ta' komunikazzjoni u s-sigurtà tal-pazjent għadu qed jistenna li jirċievi dawn il-protokolli aġġornati. F'dawn l-aħħar xhur kien hemm numru ta' bidliet. Iżdija responsabilità tal-Isptar Monte Carmeli li jispjega dawn it-tibdil u jiddeskrivi il-pjanijiet tiegħu sabiex jaġġornaw il-prattiċi, il-faċilitajiet u s-servizzi tagħhom. Il-pandemija tal-COVID-19 ċertament ikkomplikat aktar is-sitwazzjoni fejn il-futur għadu wieħed inċert. Madankollu il-ħtiġijiet għal persuni bi sfidi ta' saħħa mentali ma jistgħux jiġu sospiżi b'mod indefinit.